Malta għandha l-akbar tnaqqis fir-rata ta' dawk li ma jkomplux bl-istudji tagħhom wara l-età obbligatorja. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat, fejn jingħad li Malta kellha l-aqwa riżultati mill-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt fl-aħħar 10 snin ir-rata ta' pajjiżna naqset b'7.7 punti perċentwali, waqt li madwar l-Unjoni Ewropea it-tnaqqis kien biss ta' 1.9 punti perċentwali, jew kważi 4 darbit inqas minn dak osservat f'Malta. Propju għalhekk ir-rata f'pajjiżna ma' dawk li ma jkomplux jistudjaw ta' 8.6% issa naqset taħt il-medja Ewropea ta' 9.1%. Fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista din ir-rata kienet tlaħħaq għal xejn inqas minn 18.1%, meta l-medja Ewropea kienet ta' 12.6%. Fil-fatt Malta kellha fost l-ar rati fl-Ewropa. Bil-maqlub illum niżlet taħt il-medja Ewropea u minn barra hekk intlaħqet il-mira tal-Kummissjoni Ewropea li jkun hemm inqas minn 9% taż-żgħażagħ li jeqfu kmieni mill-edukazzjoni. L-ar sitwazzjoni fl-Unjoni Ewropea hija dik fir-Rumanija, fejn aktar minn 15% mhux qed ikomplu bl-istudji. Wara jsegwu l-Ġermanja u Spanja fejn il-proporzjon hu ta' 13%. Ta' min jinnota wkoll li fl-aħħar snin kien hemm żieda sinifikanti fir-rati ta' diversi pajjiżi, fosthom Ċipru, fejn iż-żgħażagħ li ma jibqgħux fis-sistema edukattiva żdiedu b'5 punti perċentwali, kif ukoll żieda ta' 3 punti perċentwali fil-Ġermanja u l-Awstrija. Pajjiżna permezz ta' riformi u l-inċentivi b'saħħithom minn Gvern Laburista għandu rata aqwa mill-medja Ewropea għall-ewwel darba fl-istorja, ċertifikat li wkoll jindika li se jkollna aktar progress ekonomiku f'pajjiżna.